L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis skuti, ġbarna hawnhekk biex niltaqgħu din il-laqgħa tagħna ta' jum il-mulej ma' Ġesu. Dan Ġesu li jkun jistennina kull nhar ta' Ħadd biex niltaqgħu miegħu permezz tal-kelma li nisimgħu u nirċievu l-Ewkaristija fil-qalb tagħna. Għalhekk bitħejjija għal din l-Ewkaristija llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Jeremy Fenek, ejjew nitolbu lil dan il-Missier li tant iħobbna maħfra ta' xi nuqqasijiet żgħar li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ktija tiegħi, l-akbar ktija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġin, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi nubiet tad-dinja enna għalina. Int li tneħħi nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier enna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu l-glorja tal-Missier Alla. Nisabu fl-20 Ħadd matul is-sena. Nitolbu. U Alla inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret nitolbuk fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li inti stess wietna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Dan kollu nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarri mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-prinċpijiet marru jgħidu lis-sultan: ħalli jiġi maqtul Ġeremija, għax b'dan il-kliem li qed jgħidilhom qiegħed jaqta' qalb is-soldati li fadal f'din il-belt u qalb il-poplu kollu. Tassew bniedem bħal dan mhuwiex ifittex il-ġid ta' dan il-poplu imma l-qerda tiegħu. U s-sultan Sedekija qalilhom: araw fidejkom hu, għax is-sultan ma jista' jagħmel xejn magħkom. U ħadu lil Ġeremija u xetħuh fil-bir ta' Malakija bejn is-sultan li kien fil-bitħa tal-Assa. Imbagħad lil Ġeremija niżluh bil-ħbula f'dan il-bir. Ilma ma kienx fih, imma ħama biss, u Ġeremija għodos fil-ħama. Ebed Melek ħareġ mill-palazz tas-sultan, mar ikellmu u qallu: Sidi s-sultan, dawn in-nies ġiebu ruhom ħażin f'kull m'għamlu lil Ġeremija il-profeta li xetħuh fil-bir u dalwaqt imut bil-ġuħ għax ma baqax ħobs fil-belt. Is-sultan imbagħad ordna lil Ebed Melek il-Kusi u qallu: ħu miegħek 3 irġiel minn dawn u mur talla lil Ġeremija l-profeta mill-bir qabel ma jmut. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Ngħidu flimkien mulej fit-texejni, ngħidu flimkien mulej fit-texejni. Ittamajt tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema l-ajta tiegħi, ngħidu flimkien mulej fit-texejni. Min bir waħxi tellani, min qalb il-ħama u t-tajn fuq il-blat qed li riġrejja u saħħaħli l-mixi tiegħi, ngħidu flimkien mulej fit-texenni.
li fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifir lill-Alla tagħna. Ħafna jaraw jimtlow bil-biża' tiegħu u jittamaw fil-mulej ngħidu flimkien mulej fit-texejni. Jien fqajjer u msejken, għandi l-sidi jaħseb fija, int lajnuna u l-ħelsin tiegħi iddumx matejni Alla tiegħi ngħidu flimkien mulej fit-texejni. Qari mill-ittra lill-Lud. Ħuti, la darba aħna għandna madwarna sħabe kbira ta' xhieda. Ejjew inwarbu minn kull xkiel u minn kull dnub li malajri fixkilna. U b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih it-temm il-fidi tagħna. U li flok il-għena li kellu quddiemu għata s-salib bla xejn ma qis l-għajb tiegħu. U issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li għata l-oppożizzjoni hekk kbira min-naħa tal-midinbin biex ma tajjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra d-dnub għad ma żammejtux hekk kibes li wasaltu biex ixxerdu demkom. Il-kelma tal-mulej. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma il-firda. Għax millum il-qudiem 5 min nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom. 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier. L-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om. Ir-raġel kontra mart bina u mart liben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej. Naħseb kulħadd iħobb il-paċi, ju min jaf kemm il-darba tlabna anke aħna bħala Knisja għal paċi. Ridu l-paċi fil-familji tagħna, il-paċi fil-pajjiżi. U bat illum Ġesu joħroġ b'dan il-Vanġelu. Taħsbu intom li ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le, imma l-firda. Le, Ġesu mhux qed jiġġennen ta'. Ġesu jaf x'inhu jgħid. U aħna li rridu nifhmu naqra l-Vanġelu sewwa. L-ewwel Ġesu jgħidilna il-paċi tiegħi mhijiex bħal paċi li tagħtikom id-dinja.
ħalli nifmu sewwa, m'hemmx paċi mingħajr ġustizzja. U Ġesu fuq hekk qed jitkellem, jgħidilna li ġie nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li ġa qabad. In-nar hija l-imħabba. Ħalli ntilqu pass pass, ħalli nitilqu mill-ewwel lezzjoni. Nispera li smajtu xi ħaġa minnha. L-ewwel lezzjoni titkellem il-profeta Ġeremija. Il-profeta kien iwassal il-kelma Alla kien jitkellem, illum qabel kien ikellemna permezz tal-profeti fl-Antik Testament, u l-profeta kien ikellem lin-nies f'isem Ġesu. Meta ġejbnu fid-dinja, kellemna wiċċ imwiċċ, il-Vanġelu jkellemna wiċċ imwiċċ. U dan Ġeremija meta sar profeta, għażlu profeta, għallu mulej il-klim li qed tgħidlu qisu għasel fuq il-sini. Imma meta mar jippritkaħ għax li l-poplu moġbux, bdew jikkritikawh, bdew jgħajruh. U din il-firda li qed jirreferi Ġesu għalija biex ikonna l-ġustizzja rridu nitħabtu għalija. Eżis ħuti. Ġesu ma ġibx paċi fid-dinja, fil-fattant ma ġibx paċi li qatluh. Imma għaliex għax il-paċi li Ġesu se tiġi biss bil-ġustizzja. Il-Ġeremija tefew ġabir mingħajr ilma fil-ħama, kien kważi ħajmut. Għaliex għax tkellem u pritka l-verità. Kif ħan applikaw għal-ħajja tagħna dan? Jien naħseb waħda mill-affarijiet diffiċli li nsib f'ħajti bħala saċerdot hija li tippritka l-verità. Għax biex tippritka l-verità huwa importanti li tippritka b'imħabba. L-iskop tal-Knisja, l-iskop tas-saċerdot mhuwiex li m'għandux intenzjonijiet oħra li huma bħal huma intenzjonijiet politiċi, imma huma l-intenzjoni li waslu l-kelma Alla biex vera jkollna dik il-paċi fil-qalb tagħna. Il-problema tas-soċjetà tagħna llum kif nara jiena illi ma għadniex niġġieldu, tlifna l-ispirtu li niġġieldu għall-verità. F'kelma waħda kollox jgħaddi. Dik li ngħidula li wieħed jibret u iwa m'aħniex għaddejjin, u iwa mhux qed nieklu, u iwa l-aqwa li ma nbatux. Qed inrabbu lil-uliedna mingħajr passjoni fil-ħajja tagħhom, mingħajr sentimenti, mingħajr sakrifiċċju kemm importanti. Minnu forsi tal-età tiegħi kont ju pjaċir taqra solt b'sakrifiċċju u tapprezzah dik il-lira jew l-ewro li taqla għax lajta blara ta' ġbinek. Illum sirna nista' nisra 10, nista' nsir sinjur f'ġimgħa, nsir sinjur f'ġimgħa, l-importanti li nsir sinjur. Imma mbagħad m'għandekx dik il-paċi. U Ġesu qed jgħidilna rridu niġġieldu għalija din il-paċi, rridu nitħabtu għalija din il-paċi. Ħarsu madwarna eżis ħuti. Għandna ma joqosna xejn. Imma m'għandniex paċi. La fil-familji, la fuq il-postijiet tax-xogħol, u din mhix qed ngħidha bi kritika la lejn il-gvern, la lejn l-oppożizzjoni biex ma tifhmunix ħażin. Jiena huwa d-dmir tiegħi li nippritka l-verità, x'jien irid nagħti kont il-Alla ta' dal-kliem li qed ngħid fuq dal-lamboni. Jien irrid li intom ikolkom il-paċi vera. Mhux il-paċi kif tagħtiha d-dinja, mhux għax jien aħjar minnkom imma din il-paċi li jitkellem fuq Ġesu. Illi xabla taqta miż-żewġ naħat. Irridu nagħmlu dak li ngħidulhom il-boundaries, il-linji. Qed ngħixu f'soċjetà li bnejnija aħna kollox aċċettat. Ma jistax ikun ngħixu hekk. Għax meta jkollna kollox aċċettat hekk ma nsibux paċi, ma nafux fejn qegħdin. Qed ngħixu nrabbu li lidna mingħajr dedikazzjoni, mingħajr
ferħ li wasalt għal xi ħaġa, l-akkwist. Għax studjajt irċivejt il-premju. Għax tħabat ħadd id-degree u rċivejt dak li ħaqqek. U dan joħloq naqqas ta' paċi fil-qalb tagħna. Jiena pereżempju jinkwetawni jett ma nsemmi ħadd familja li naf jiena kellhom in-nanna l-isptar u le ma tarax ma nibgħatx it-tifel l-isptar jara n-nanna ta' 15-il sena ħanu reħ xi ġifieri l-mewt. Il-mewt parti mill-ħajja jeżistijaj. Is-sakrifiċċju parti mill-ħajja. U ħażejn lil uliedek għax għandu 15-16 sena ma tureħx xi ġifieri dik hija l-ħajja. Dik hija l-ħajja eżis ħuti. Irridu nifhmuha dil ħaġa. Id-batija u s-sakrifiċċju huma parti mill-ħajja. Inutli li nippruvaw nevitawhom, hija parti mill-ħajja tagħna. Aħna lil uliedna qed intellewhom b'sens li kollox sabiħ, mhux veru. Biex ikollok familja titsakrifiċċju, biex tħobb il-mart trid titsakrifiċċju, biex taħdem sewwa fuq il-post ta' xogħol trid tissakrifiċċju, biex taqla l-flus b'mod ġust u jkollok il-paċi, għax ma taqloħħomx b'mod ġust inti f'qalbek ma jkollokx paċi. Għalli volja minn barra tidher ferħan, imma xi tpoġġi rasek fuq is-sodda m'intix ferħan eżis inti. U x'qed jgħidilna Ġesu, hemm bżonn niġġieldu għalija dil-paċi. Jien niftakar fil-familji tagħna kont tgħaddi jiena twelid f'parti tar-Rabat Antika t-toroq dojo, kulħadd jgħajjad u jiġġieldu sa ċertu punt taħsibhom qed jiġġieldu, però kienu jiġġieldu ma jafu li jħobbu l-xulxejn. Għax dak li jgħidu lil xulxejn għax iħobbu lil xulxejn. Għax iridu l-ġejt lil xulxejn. Aħna llum ibda mis-saċerdoti forsi l-Knisja ħalqna magħluq biex ma weġġewx il-dak, biex ma niksrux ma dak, għax in-nies ma jiġux il-Knisja. Eżis ħuti dik hija falsità. Ġesu jgħidilna ċaru tont. Iġġieldu għall-imħabba, ġieldu għall-ġustizzja. L-isqof mhux l-isqof il-kardinal nar il-ħadd nar il-ġimgħa f'Santa Marija qal anke s-silenzju illi quddiem l-inġustizzja jien noqgħod bi kwieti huwa ħażin. Bimħabba imma ngħidha lill-binti għal volja għandha ċerta età semmi jisimha jiena nħobbok u ħanajdlek dan għax inħobbok. Naħseb li dak li qed tagħmel mhuwiex sewwa biżżejjed. Għax inħobbok qed ngħidlek mhux biġlied, imma rridu nitkellmu. Jien nar ġejt impoġġi fid-dinja u kemm nixtieq li jaqbad. Ġesu taf xi ġifieri. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammet mhix magħmudija tal-ilma ta' din, il-magħmudija tal-mewt, tas-sakrifiċċju, tal-mewt fuq is-salib. Dak illi seta b'kelma jsalvana xorta ċetta tbatija anke ta' 3 sigħat agonija, u aħna rridu ndaħlu il-mewt b'injection. Ma nafxux biex inserħu l-marejt, jew biex inserħu lilna ħalli ma noqgħodux immorru l-isptar, ma noqgħodux dej 24 sija jew ħdejja 24 sija. Għal-kumdita tagħna forsi. It-tbatija eżis ħuti parti mill-ħajja. Kulħadd qed imut. Mhix intwilied, qed nixjieħ qed immut. 10 snin oħra jekk ngħixu 20 sena oħra nkun ġaqeħ ta' sodda fuq wheelchair probabbli jekk il-babinitini l-umor. Hija parti mill-ħajja. U rridu naċċettawha. M'hemm xejn nistgħu nagħmlu għax hija bħalma Ġesu miet fuq is-salib għalina. Ġesu ma kienx ħaqqux, ma kellux nubiet, seta' isalvana b'kelma frattant urina li l-ħajja sal-aħħar. Il-ħajja hija mħabba. Eżis ħuti marġin dewwimkom tam. Imma dejn irridu nifhmuha li Ġesu hawnhekk mhux qed jgħidilna l-paċi tkun ġejja mill-qalb, mill-vera paċi. Ejja nkunu ġusti fuq il-post tax-xogħol, fil-familji tagħna. Nkunu sinċiri, ma ngħidux gideb, ma nitqgħux bil-mara jew bir-raġel immur f'post flok immur post ieħor. Jekk hemm bżonn nargumentaw, imma nargumentaw u nafu li nħobbu l-xulxejn għax dak is-sabiħ.
familja meta jargumentaw ma finhom fondu fond ta' qalbhom, jafu li hemm mħabba kbira bejnietom. U jaf li jekk ir-raġel qed jgħidlek lill-mara u l-mara qed tgħid lir-raġel għax tħobbu xulxin. Meta jkun hemm dak is-silenzju ibżew. Għax imbagħad titkisser il-familja għax m'hemmx apertura. U dan li qed jgħidilni Ġesu. Eżis ħuti ma nafx ftit kliem li qsamt magħkom nixtieq nispera li ftemna, ma jiena naħseb li din li qed jgħidilna Ġesu li hemm bżonn insibu dik il-vera paċi u nkunu ngħixu aħjar bejnietna fit-toroq tagħna, fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wieqfa li flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fi 3 jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben u li tkellem fom il-profeti u knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżis il-kelma ta' Alla bħal xabla, taqta' minn żewġ tixfar. Nitolbu li ma nidħlux f'kompromessi quddiem din il-kelma li s-salvana u ngħidu dawwalna mulej bil-kelma tiegħek. Nitolbu għall-Knisja biex ixxandar il-verità tal-Evanġelu anke meta din ma ddoqx sabiħ għal-widnejn kulħadd nitolbu. Tolbu għall-gvernijiet biex jgħidu l-ġid tal-bnedmin fuq kull kompromess ma' interessi ta' partiti u sistemi ta' politika nitolbu. Għal kull min bħalissa qiegħed fil-vaganzi biex ma jieħux vaganza mill-valuri tal-Ispiritu Santu ta' Alla nitolbu. Għalina l-kol miġbura hawnhekk biex nżommu ħarsitna fissa fuq Ġesu u nġarbu l-ferħ u l-paċi tal-verità tal-kelma tiegħu li teħlisna mill-kompromessi nitolbu. U Alla li fis-salib ta' ibnek inti urejtna sinjal ta' kontradizzjoni li jġib il-paċi fil-firda, ikxef il-ħsibijiet moħbija ta' qlubna biex ma niġħidux il-verità u l-grazzja li ġabilna Ġesu, imma nikbru fil-verità u l-karità ħalli naqraw b'mod intelligenti is-sinjali ta' żminijietna bi Kristu Siedna.
joġu lill-Alla l-missini jista' kollox. Il-qam kolbuk lejn dawn offerti li bijom nagħmlu miegħek bidla glorjużu x'waqt li aħna nafulek mill-kod li jistajna inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Siegħu. Lejn nerfu dubna l-fuq. Nisubħajru lejn Alla sewa xira s-sem li jisir ħadis ta' dejjem jista' kollox għalija taġib għas-salvazzjoni tagħna li dejjem bil-kien lek ngħid Kristu Siegħu. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġedded il-bniedem tal-qadija bil-mewt tiegħu wassal il-kabir tagħna wara li bil-qawmi tiegħu daħħalna għal-ħajja ta' dejjem it-tlob tiegħu fil-għamin tiegħek missier qed ħidna il-bibiet tas-sema. Għalhekk kien mal-anġu l-qadis kollha temmulek li meta tifhim la qiegħda ngħidulek għaddiż. بالبركة والستير كثير يصير هذه الجسم والدم تسيل من الجسم لمتاكين سيدنا راي لباط راي الخبز ردة الحي دير أسد ثالث الشيء كثير كودو وكولو وكول أجدان وجسم ديناتا مليون. Ukoll wara li laħal kalċ, reġerat il-ħajja, dan ix-xi tiegħu qal. Kudu jxorbu minn il-kol, dan huwa l-kalċ ta' demm. Tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tudih. Għamlu dan tira tira.
flimkien mal-Ispirtu Sant u l-ġil glorja għal dejjem ta' dejjem. Intom tal-Marjan, Sinjitana Ġesu Kristu di Missir, di Iskawi, di Għaddes, Siġi Għazarta, ikun il-ġibir, s-sema, obstat kuljum di, għanfredna di, għanfredna di, Attiva, fittiva, illuminativa, il bacio di smeti, biex ikunu ħiebs lejn u mħarsa mill-klim. Aħna nistennew, nittamaw, nirejn, il-wiċċ tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Lejn Ġesu Kristu, li jenti l-apostolija tinħallikom is-snin, natikom is-snin dak ħareġna filikom, żgħares, lejn il-figli tal-inizjattiva. Ti assimilar l-enerġija li tgħixu s-salb għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sila l-paċi lil xulxin. Ġisem, il-maddem fis-Sinjitana Ġesu Kristu, Muslimini, Salvador, għal-ħajja ta' dejjem. Għaruf kalla, neħi il-bejt tad-dinja, għali أعرف قلبك نعم البيت الديني أعرف قلبك نعم الديني قالوا الأعرف قلبك قالوا داخلي نحن البيت الديني إن يقالوا المسكين عند اللقلة الحروب